Żewġ żgħażagħ li qiegħbu nhar il-ġimgħa nstabu qawwin u sħaħ fis-sigħat bikrin ta' 2 filgħodu. Ftit qabel kellha tissokta tfittxija lihom permezz ta' drones u membri tal-Forzi Armati ta' Malta. Kienet il-Malti Nick Johnson l-ewwel li xerdet l-aħbar fuq Facebook li bina u sieħbu kienu nstabu ħajjin. Biex iktar tard is-sajt l-inser tagħhom viċin il-Blata tal-Melħ irrakkonta x'ġara fejn spjega li l-blata li nstabu fuqha ż-żewġ ġoventur kienet ftit il-bogħod miż-żona ta' fejn instabu l-oġġetti nhar il-ġimgħa. Qal li kien għall-ħabta tal-4:30 ta' filgħodu meta beda jisma' qisu għajjat meta jidher li żgħażagħ bdew jaraw it-torċ li kellu. Jiena lilhom ma stajtx narhom. Però mbagħad inbeda ibexbex smajt iżjed għajjat u wersaqt lejn iżjed l-għajjat. U spotjajt daw il-ġiex persuni fuq biċċa blata insomma hemmhekk waħedhom u stajt kellimthom kif stajt. Għattilhom li ħammur inġib lajnuna għax reception ta' mobile hemmhekk m'hemmx bħala kelli bil-fors nitlaq minn ħdejhom għattilhom li ħanerġa' nirritorna ħdejhom. Mort fejn kien hemm reception, ċempilt il-patrol boat qabduni mal-helikopter u l-helikopter għalli tajtu direzzjoni eżatt fejn nijat jiena għalli issa xintara l-helikopter għalli għamlinna sinjal b'xi ħaġa u kelli dal-flok minn fuq insajtu bdejt inxejjer il-helikopter. Ġi spotjani l-helikopter, dar 3 darbit fuqna il-helikopter, indikajtilhom fejn jinsabu daw il-ġiex persuni jiena, sadattant il-helikopter talaq u erġajt mort fej kelli il-reception biex nagħmel telefonata oħra. Sadattant mort tajtom l-ilma, erġajt mort f'post fej kienu huma nisiltlhom l-ilma bil-ħabel u tajtom sandwich ukoll biex jiklu jixorbu huma sa kemm jiġu dana u sadattant insomma tfaċċat il-patrol boat wara ftit tal-ħin, ħin qasir ħafna vollieri ġi l-patrol boat, reġa' ġi l-helikopter u ġew dingi bid-divers. Insomma, uħallejt l-operazzjoni kollha f'idejhom vollieri. Però they were very lucky li salvaw. Fuq id-dajsa tal-armata ħsieb kien li ż-żewġ żgħażagħ jiddaħħlu l-ġnejna, iżda dan ma kienx possibbli minħabba t-temp. Minflok permezz tal-Milita tal-Forzi Armati ta' Malta iddaħħlu ċ-ċirkewwa. La darba ddaħħlu hemm Nick Johnson u Mark Petric kienu eżaminati minn tim mediku qabel ittieħdu lejn Mater Dei. Anke minħabba l-ġuħ u l-aċċ li batew, b'Nick Johnson jikteb fuq Facebook li spiċċa jixrob l-awrina. Fiċ-ċirkewwa kien hemm mumenti ta' emozzjoni kif fisser fotografu Gordon Barbara li ddokumenta x-xena permezz tal-kamera tiegħu. Unsertajt dawn iż-żewġ żgħażagħ tilejn mix-xatt f'saħħithom nażżarda ngħid anke kif taqbad tgħid id-daħqana u qawwin u sħal. Għawin u sħaħ, ġviri kienet atmosfera li n-nis anka li kien hemmhekk. Naħseb li kieku xi ħadd beda ċabċipa kien kulħadd tiċabxa għax naħseb kienet xi ħaġa ta' ferħ u fl-istess kien hekk tama ġdida. U bil-poplu Malti esprimi sens ta' ferħ u sodisfazzjon fuq il-medja soċjali ma setax jonqos li iktar kuntenta tkun l-om li tkellmet mal-istazzjon nazzjonali. Ġrejna l-ċirkewwa u ovvjament rajt ġiex ambulanzi u speċta mal-li nżilt mill-karozza ovvjament ma flaħċ. Ta' fintisek l-adrenalin naħseb tkun qed tagħmel l-affarijiet tagħha. U mal-li rajt it-tifel ma nafx. It was a miracle, miraklu kbir.